It-taxxa fuq kiri ta' proprjetà residenzjali se tinżel minn 35% għal 15%. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna spjega kif din il-miżura kienet proposta fil-budget ta' din is-sena u għalhekk se tibda tapplika għal kirjiet reġistrati mill-ewwel ta' Jannar 2014. Kemm individwi kif ukoll kumpaniji jistgħu japplikaw għal din ir-rata ridotta ta' taxxa billi tkun reġistrata l-proprjetà residenzjali jew garaxx li qed jinkera. Madankollu wieħed jista' jagħżel li jibqa' jħallas ir-rata l-antika. Scicluna fisser kif din il-miżura inħolqot f'ambjent ta' ġlieda kontra l-evażjoni tat-taxxa u għalhekk il-Gvern fassal arranġament ta' darba għal min mhuwiex qed jiddikjara l-kirjiet ta' proprjetà sabiex dawn jirregolarizzaw ruhom. B'8 snin lura wkoll irid jiddikjara x'daħħal u mbagħad jintgħażlu sentejn bil-mod tal-medja tagħhom biex jirranġaw ukoll li kellu fil-passat. U meta l-individwu jirreġistra l-proprjetà mikrija u jissottometti r-riċevuti tal-kera li jirċieva f'dawn l-aħħar 8 snin li jibda jibbenefika mir-rata ta' 15%. Jaqbillu l-ewwel nett iserraħ moħħu illi dana mhux dejjem bis-sogru li jinqabad u jrid iħallas mhux biss bil-35% tal-passat li max fuqhom u anke penaltajiet. U mbagħad jibdew iweġġaw. Huwa għandu ċans li jirregolarizza ruħu